ħabibtaħ na wekk għanna Stephen Purple Haze, it-tieni sena li daqqajtu fil-Maltesajf. Xtajt rigward dana il-festival u taħseb li għandu jibqa' jiġi organizzat? Ejja. X'taħseb li kienu l-aktar affarijiet li ma ħaġgos bihom? Eh, li dawwimtna għas-soundcheck. Għas-soundcheck, li dawwimna għas-soundcheck. X'taħseb li għandu bżonn iżir għalhekk? Eh, jarma qabel tal-bini. Jarma qabel iġifieri, darba oħra ngħidu xi ħaġa għal-ġun, okej?